Is-57 edizzjoni tal-Eurovision organizzat b'mod eċċellenti fl-Azerbajgan intrebaħ mill-Iżvezja bil-kanzunetta Euphoria b'interpretazzjoni mill-aqwa tal-kantant tal-għoxrin li kisbet 372 punt. Fit-tieni post ġew in-nan it-Trussi segwiti mis-Serbja. Minkejja interpretazzjoni tajba, il-kantant Malti Kurt Calleja bid-diska This is the Night spiċċa fil-21 post, total ta' 41 punt. L-iktar li kisbet voti id-diska Maltija kien mingħand l-Azerbajgan li tawna 8 qabel ma pajjiżna irreċiprokaw ta' punti massimi lill-istess organizzaturi tal-festival ta' din is-sena. Pajjiżna ħasem fis-serata finali wara li Kurt Calleja kiseb is-7 pożizzjoni fost 10 pajjiżi li għaddew mis-semifinali tal-ħamis li għadda. Ir-riżultat miksub minn Malta ma kienx l-uniku Dizappunt fis-serata tal-bieraħ, bir-Renju Unit tispiċċa fil-post ta' qabel tal-aħħar minkejja li ppreżentat kantant meqjus bħala leġġenda bħal huwa Engelbert Humperdinck. Sa dan it-tant il-Partit Laburista sellem lil Kurt Calleja u lit-tim kollu tiegħu tal-impenn u prestazzjoni li taw fil-Eurovision Song Contest b'interpretazzjoni mill-aqwa tad-diska This is the Night. Fis-qarrija il-kelliem Laburista Owen Bonnici qal li Kurt Calleja u t-tim tiegħu mhux biss irnexxielhom jaslu sal-finali imma taw ġieħ lit-talent artistiku ta' pajjiżna f'dan l-appuntament li jattira udjenzi kbar fl-Ewropa kollha.